Żagħżugħ mis-Siġġiewi jista' jgħodda b'waħda wara li kien involut f'inċident li għalkemm kemmxejn stramp seta' wassal konsegwenzi fermar. Waqt li kienet isuq fl-akwati tal-Fawwara fis-Siġġiewi f'mument minnhom sema' ħoss kbir u f'daqqa waħda ra kanna tal-ħadid tinfed għal ġewwa l-vettura tiegħu. Mawa News jirrakkonta li kienu għal-ħabta tal-5 ta' filgħodu waqt li kien sejjer lura d-dar mix-xogħol x'kien ħaddin l-ikbar qata ta' ħajtu. Jgħid li imnalla ma kellux passiġġier miegħu għalli żgur li kien jinqatel. Jidher li din il-kanna hija waħda antika u kienet tal-mejn prinċipali tal-ilma. Din il-kanna illi minn dak li qalulna persuni li jiffrekwentaw l-akwati hija tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma u tħalliet mod traskurat maħruġa il-barra lejn it-triq. Sit il-karozza qal illi fil-ħin li kien għaddej minn hemm kien idlam u għalhekk ma setax jara l-kanna. Minħabba l-ħsarat fil-karozza is-sewwieq għamel rapport fl-asta ta' ħal-qormi waqt li anke kellu jieħu l-kura medika minħabba xokk qawwi.